tankaw ħafna obsession tal miżin Il-miżien mhux daqshekk importanti, <tankaw> l-importanti mhux li tonqos mill-miżien. Li jibdaw jinżlulek mill-inċis, tinżel mill linċis It-sokkor propriament għal xejn mu tajjeb, issa aħna mbagħad hemm differenza kliem. Mhux it-sokkor qed ngħid mill-karboidrati, pereżempju, jekk intaħat laġin, jekk ma tixrobx biżjed il-qatt tħabbat ħafna iktar biex tlaħaq mad-domanda. Bad hemm dawk il-grupp ta' nies vera jkunu ftit li jkunu għamlu dieta ħajjithom kollha. Dawġi li ma Jiena Kleera Guzordwey, naħdem fuq il televizjoni u anka fil-midja soċjali, passjoni kbira l fitness u dak-kollu li jistajjina biex nħossuna tajbin mentalment u fizikament. Dak-kollu li nitgħallem, nir u nistaqsi ser inkunet niddiskutih ma' professjonisti u nisb esperienzi li ser odda qodda li nistaw nużaw biex neħxu ħajjitna blaħjar mod possibli. Reboot ħana nkomplu nitkellmu niltaqgħu ma' professjonisti nisimgħu stejjer dak koll li għandu ma' fitness, ma' sports, ma' mental well-being, ma' relazzjonijiet. Dak kollu li jista' itina s saħħa jtina l għodda kif nistgħu ngħixu ħajjitna ħjar. Illum għandna suġġett li għal qalbi ħafna nutrition, ftit sports, ma' nanna l Romigalia sports scientist u nutritionist. Ila tipprattika l-sport għal-aktar minn 20 sena, kienet tipprattika l-atletika, anka l-kickboxing u anka crossfit. Ija tippromovi li xejn ma' un possibli jek tixtiq tilħak xijan izda dejjem irri tikollok pijan. Di vera interessanti li għonis grazza għafna romi tal-li oġbok tiġi. Grazza li għila studentni Vera jaffaxina s suġġetti li t-studja enti. Jol snej, mill-sports, min nutrition u kelli okkazjoni bda segma fija bil billi najt illi mxej taħdik li jatt li jinti u vera ħat pjeċir, vera taf il-sujġet u għalek etniħu pjeċir li għajt li s taħna għan ibdaw il-bidu għajdina jinti kif konta me l un bat kif tħal sti studja dan il-sujġet Mela propja bdis, għax jena dejta minn ħafna bullying, minn meta kon zaħra, għax kon daqxej memrija ta' ma konċi ġifiri, ma ta' li kont ħoxna, imma u kont kwita fl-istess ħin. Allura kienu ukoll ħafna ta' jir, anka waqt li kont etna mill atletics kien hemm anka footballers jajruni ħoxna. Ġifri wow. waqt li qed niġru jiena x'kont strong, huma mhux kulħadd tkun persuna strong, yeah. jafek isrek dik il-persuna. U jiena ta' 16 kont bdejt imur il-ġim, sewa u jien persli għallem l-istudenti l-lum nejdu l-lum l-ta dik l-ta jiena ma bdejt il-ġim. Bdejt ħafna n-improve fil-marki tal-skola, għax jinti jgħin ħafna l-moħok sewa. U baddejem bdejt ġifir il ħosni aħjar, bdejt non-os, bdejt n-prova u kull-tip ta' diet ġifir dak iż-żmien jiena u għamil diet il-ma kunux xtajbin u koll. Ettifem, imma kollox sal-ġurnata tal-lum. U dejem bqajt n-improve U bat ovvjament tibda jisek interess għax mal ma l-antike fu għasal jista jasal ħattijħor u koll, u kon hu għoss u koll, nate parir il-ħattijħor, Dok li nħossom li għajnu li li. Nasib diki għax li t-tik jissaxħaw, tara n-nies li jistaqsuku, tara kważi ħajitom t-imbidil. Eżat, anka ta' nara per persuna ta' 18 sena li tkun vera u verwejt sew. Nejdu ma taħseb la sal, nejdu ma l għal-ħin li tibda, għax għandak iċċans għax inti iktar ma tkun zaħira, iktar il-ġisem anka jekk inti streċċajtu, iktar għandak ċans li ħajkun mux ħajkollok dak it paħbi it-tifimni? U verament ġifri kelli ħafna nis ġifri bil-parri li جاو يكونوا بيرسونا ديفيرنتي وكان فيزيكامنت وكان منتالمنت وناس بانكا ال... انت تعطي ديتا انا متنايدو ديتا طيب اللي نعملو اتشارا ديتا ما يفسرش اللي انت عاد ما تلجو ديتا هي الديتا اللي تيكل واللي تايبا ليك اصلا نسيه لا ديتا لان اصلا شي ضيقنا ديك الكلمه اما ديك هي الكلمه في الفيريتا ما شو البيان تاعك تاع كيف تيكل أزان. Meta nipromovu inti anka l-lum fi social media, nipromovu ħafna fitness, nipromovu ħafna l-likel u l kemti ti tajjeb imma ġili s-sipnis li jgħajdu l isma għaw minna ti li tajjeb li tkun taċertu sajzu għek jena naf li ħana ħafna kritika taħħa, jimman għabiex dijem maħħa, fi sens, muxax billi tkun iktar mim li ma fija xie imma jien l ewwel nara s-saxħa. Jek inti għandek ċertu sajz, emxħaħa ġazgur, u di tal limta ta' ta' professjonisti li nsegwi, minn ta' koreġini iktar. Jek int għandek il-wejz gbir, għandek il-naf il-zaq gbir, għas li jemmi xaħam li jemm. Ezzat. U minn ta' ma t-istat għabberru għak maħat jorx, kull għat għandu bodi xejb differenti. U jina la' per eżempju, la' għaz bis għas il-BMI, għax inti għak per eżempju bħali, jina għandu għafna masil sewa, il-ġisem ti għamil ħafna masil. Il-BMI tiħan iġini jena overweight, imma fil-verja minix. Nitt-tefem li ġifiri, ma' noqxna t-ikazz da' u k-laffarri, tanka u ħafna' obsession tal-mizin. Il-mizin mux mm -hmm. daqsek importanti, l-importanti mux neton osmi l-mizin, li b'daw jinsdu u lek mill-linċis, nżal mill-linċis. U t-tefem biex t-tefima' fil-fess. Eżat, u ħafna' nis-diffiċ li biex jemdu għafna' għax muħum fil-mizin. Is-sinti specializzajt fil-sports nutrition, metan għajdu sports nutrition, xiet fisser? Mela, dem differenza, Kler, bejn sports nutrition u nutrition normali. Għax nutrition normali biex tkun healthy u biex farsi t-saton u s-sewa, u t U sports nutrition u għadak li kell, Muxi kell biss għandek vitamini, minerali, kem t-tuhu karbs, protein, fets, u għanka fluidi, ġifiri x-tibta xorb t-tixrob. Biex inti persuna li għu lieta jistajmu fl-sports Ittifem tajn ikon aktar b-saħtu ma jaj jijġdaq sek malaj, jir kollu Il-fatig tiġi iktar tart, ittifem mux malaj, jir kuwa. Lika l-importanti u xtid t biex inti t li, per esempio, għan jihdu ġirja ta' 21 km. Jekk għan tamil dafċertu ħin, bin nutrizzjoni t-istagġib ħin aħjar ukoll. koll. Wow, iġi dejjem t-tamil pjan differenti għal kull persuna. Ezzat, għal kull persuna, le, le, għatmu l-istess skont it-tip ta' sports tiegħu. Jekk qed nutrienti neċessarji jekk qed ieħu il karbs biżejjed il-vitamini biżejjed, supplements jgħinu? No? Issa jiena minix xifen kbira ta' supplements, sawa so, però hemm dawk il-ftit li sabu li, -li jaħdmu li ma jagħmlux u wkoll. Għax per eżempju, għan sammi l l-ħadid, ma stax għabatun hu supplementi Għax jistaj għamillak l ħsara Ġifir dak t-tċekja bit-tessaddem, jek tara li jinti nisam l-ħadid un batit jom l-ok il-tabid. Imma per eżempju, għandak il-vitamin D, sewa, importanti ħafna, specialment t-tfal, tarbatiġin s-sana u għek u kuna jikbru ta' malajr. Jekk inti kollok vitamin D baxxa, tista' ma tikbirx kemm suppost jew l ma jkunx daqshekk b'saħħtu. saħtu Okay. Issa din suppost t-ċekja ja sewwa, però anke jekk tieħu supplement mhux ħata mesa x ħafna biex jitla. Ok. Okay. Ħafna nies qed sibu li huma deficienti fil-vitamin D. sawa. Sewwa, fl-immun system pereżempju, tejn kontra l-virus u l-influenza. Għandak għandek pereżempju il-fish oil. Jekk inti pereżempju persuna li ma tantx tieħu Ittifem jajna ħafna l-fixol, jajna kħafna fil-brain function, ġifri janka l-memoria, l-attenzjoni, sewa, zzejt għal-ħuta, għandek il-vitamin C, li huwa importanti u koll, issa tajd li man l-arnċuwek, ma ċorta ma jkunx bizzejt, u li għandek tajja per eżempju il-vitamin C, jek għatħu zzejt ħajarmiħ il-ġisem. Proset. Ġifri jinti mux ħata meħ Mbatt per eżempju person li jkunu jidu jibbildjaw daqxej muskolu, għandhom il-kreatin, il-kreatin ma jgħamilx sara, Sewa, itik daqxaj boost u koll l-enerġija u jajnek biex il-masel jider daqxaj iktar mimli. Ittifem? Dak ma għandak xej sara fi. Un batem u koll il-bita Elenin jajdu. L-bita għalenin jajnek biex inti ma jkollokx fatig malajġ Rġifrit kun tista, per eżempju, għantik eżempju, jek inti terfa 12 reps, tista ta' għamet na eżempju. Ittifem? Għax il-fatig tiġi iktar tart. Imma daħu il-ġisem ħajad dattar Issa, perżempju, l-bita l l-bidu, t-ħazdaq xejt ingis, meta tieħdu. Però ma jamilx s-sara, ok, ġifiri għandak ġiġaw ġal tijak, ma jamil l-ek s-sara, mbat jajdu l-ek, perżempju, jihdu li AAS, jew l-BCAAS. Sawa, dawk, pero jekk inti ma protein. Jt-tefem, jġifiri, s ma jkollok xalfejn, t-uqt toħu bizzajet. Jinn li kellem menn ħafna fiħ. Jinn li kellem li. لك البرداتا أه كيف تخصك انت إيه ما تخصك شيينا يستيينك يك عندك انجري يينك يك تقول شيرت ويكل اللي يقول لك في اماتيوني ازات ازات اشتحسب فوق هذه اللي شاشه من من هفنا بيا برزمبيا كنت يقول لك انجري سمينا الفيتامين سي ازمبيو تين هفنا في الهيلينج اوكي okay. سوا عندك الفيتامين دي مال فيتامين سي ينوف لادا مش برزمبيا كسرتيدك يو كسرت سايك ين هفنا في الهيلينج

Professjonisti bħalek unka baraninjek t-du segbu li jistaw jiggwidawkom, iktar ma t-ikoll klim. Ta' zaħ, ta' zaħ, unna fitaw kam nistaw jizzokkor, ġdaklar, kler, ġifiri, jizzokkor. Kondissan jizzokkor. Sessi t-ikkollok inflammation, eżempju, fil-ġisem, għazzidu aktar. T-tefem ċivrjekin t-taf, li għandeg bżon tkun aħjar, ahjar, ġifiri, jinn naf, ma t-iflaħ, xie, u kollok xie inġeri, t-profa t tista' kam t-istaw jizzokkor. Bilux, اسمايت لل البروفيسور وقال شعاجة لي يدا شي بسحتا لي حفن مش حيقبلوها حما قالوا لي ينا نقبل ما هتجوبني ينتجبنا تجوبنا عفن دي وقال ام بيلينز ما توتشالية لي على جبيلينز انت إيسا ات tati skuza għal dak li ħad għalwina, kif nista noħloq bilanċ billi niskuza ruħi għax t it me meta t-sokkor qed dak il-ħsara kollha waħda mhux qed nirrealizzaw. Naħseb aħna fil-verità ma tantx nifmu fil-verità t-sokkor kemm qed jagħmel ħsara. Eżatt. Issa jgħidulek pereżempju anke professjonist li jiena ma naqbilx magħhom, jiġifier nista' ndi l-opinjoni li ma naqbilx magħhom. Propriament it-sokkor mutajja pal ħadd, u lan qas fil-sports u din istanaj l-kax saqsajt professuri barra me Malta li għat jistudjaw fuq il-kanser, per eżempju, u għalwilu ma s-sessi riċerka il-reċerka taħħom, it-sokkor propriament għal xej mutajja, istaħna mbatem differenza kler. Mux it-sokkor għat najt mill-karboidrati, per eżempju, jekk ħat laġin, il rossu dawk l-affarijiet, aħna qed ngħidu t-zokkor, data ċ-ċikkulata u dawk l-affarijiet sokk li tkun ħażin għamel hekk. għax il-karbż huma importanti, iż? Min ikun sportiv qed nitkellmu fuq it's zokkor, nkellmu fuq li kel min ikun sportiv u jgħidlek huma jna nit-renju ħafna, allura nista' ni jkun għax naħraq dik jgħiduli ħafna. Anke pereżempju, intu titrenju ħafna tista'. X'inhi l-verità? Mela, ra, kli, jek per eżempju inti mort um, 20 minuta, 30 minuta, sasija, ha, um, exercise, jekk inti ħat ftit karbs qabel, qabel ab, ma mort, u ma bizzejet, iġfri il-ħallu ħatu dak huwa ekstra, iġfri il-gains li forsa ħat mit training ħat it-lifom. Pero, mbat jek per eżempju inti tamel triathlon, jew inkella tamel 21 km, it xi ħaġa li taqbess is satajn emmek ħajkollok bżon il-sugars, Tifem ġifri jemmek jek ħati kolli ċokolata għandak bżonna dak il-ħin. Tifem ġifri skon ta' ċiċ. Għara kem trit tkun immexi minn ġaħat professjonist. Eżat, eżat. U kem miċri ektaj ċaħġa fuq għadi, kem iridu nsegwu paġni l-lum, s-sib, l-kollu. U kullħat jajt. Kull jajt, jo, eżat. Kif ħat għara fimma li ċaħat u għasajjeb f'dak li għet jajt. Ifem, ħat t-segwi nis li kun għat jistudja u fuq għek, dik wahda. Un batti t-segwi, il-reċarka li tkun għet t-istir, minn dawk t tara minn reċarka li għet t Jina mm -hmm. per-eżempju, jina għet n fu Sports Nutrition, Ma, ma nsegwix kodba, ġifri aħna mux ħacċetta t-li kodba, aħna bir riċerka bis rridu wow. mhux konklużjoni, mux konklużjoni, xaqt nistatejt konklużjoni, għax l-lum jaff toħroċ mot, un riċerka li tkun kontra. ċifri d-dajem, da' un li d-dajem jenbidlu. Ma nasa l-fat li taħdem ma n-nis, inti t-tallem l istess ħafna. Diretta u Eva, eżant. Il-protein, il-protein jaxħagġa li ħafna, كل هات تن بزونا بشي بني الموسكولي و البروتين يا تترينيا البروتين اللي تحدو ازات فور اللي تترينيا اها ديك يايدو للا... لانابوليك ويندو ازات لانابوليك ويندو وعندك السيبا فوق الانترنت البيح <applause> كنا ام ارغومنت ويهد بدا يايت اللي لانابوليك ويندو الدوم جورناتا ولا <applause> بدا يايت للدوم سيا ازات فورا ترينيا ازات فورا الجورناتا طيبة الجورناتا طيبة Issa, per esempio, ma l'intimorza c'è in training, o quando bel Sawa ġifir qabel morta training, għamilti naf, per eżempju, 4 sijat 6 ma' k'ilċej. Emmek ma' t-iċtħal ħafna, wara li tkun għamilti training biex tuħo xaħġa bil-protein u l carbohydrates Sawa il l-karbohidrates ħafna, ħafna wara training u kolajt. Pero mbaħt mux l per mort session il ġim t-ġri, għax jek ta' di il-nofsi lef kollo, dik li għad għad fuq l-internet għad għad Pero mi vera, ġifir importanti u koll, Kler. Niprow protein, jn, per eżempju, mux naqbdu ikla kbira, l-ak per eżempju jina minn fuq fasting ma tanċ naqbel, għax mux tiħu ikla kbira li tkun fija l-protein kolla ta' l-ġurnata, għax il-ġisem kapaxi biss jassorbi 30 gramma fissija. tramew. ħaj intremew. l importanti li jinti tuħu small meals li jkun fihom il-protein matul il-ġurnata. Tara. U tisma dejjem verżjoni differenti u t-tiprofa vera importanti dira l-protein ja xi ħaġa suġġett li jitla ħafna bħalissa. il kulħadd qed jiddiskuti. Titrenja fuq stonku vojt jew wara li t-ikol? Dik hemm sabu li ma tagħmilx differenza. Iġ-ġiferi, jekk inti nagħmlu mod inti qed li biex tonqos,

hops Love GI. L-aktar hobza bnina fi gżiritna. Issiba bis fil-ħwienet tal-Maple. Team Sport. Il-post fejn jisib l akwa brand sportivi bħal diadora Under Armour, U l-akwa ditti ta' żraben sukkoni u hoka f fos ħrajn. għom liklin u birkirkara. kara. Hypro. Prodotti mamolin bi proteina bizzejed biex ti komplementa d-dieta ti ta' kol U li ser fit fi' training li tamil biex teix ħajja aktar bsaħħita gulon, gallettini bla zokkor b'toma bnina. Natru, ħalib plant-based b'ingredienti naturali biss minna jtzokkor miżjut. Fjor di vita, għal varjeta kbira ta' ġobniet. Inti tisħaq ħafna fuq il-hydration. Issa dik ma tantx jifmuha. daqsxejn. Mela, issa inti jekk l-ilma li nixorbu dak l-blood volume sew, inti iktar ma tixrob ilma, iktar tar’ħajkollo blood volume ġolġisem. ġisem l-ammont ta' li għaddej l liter sewa. Issa jekk inti ma tixrobx u hu dak il dem miġġor l jekk ma tixrobx bizzijet il-qat t-tħabbat ħafni ktar biex t ma domanda Ma l id il-digestive system dak il-ħin, jekk għed t-ġri per eżempju trit l-muskolu biex jittih id-dem, il-supply ta' dem jekk jasħana il-supply ta' dem ħatmur la' taħt il-ġilda biex neħelara. Sewa, għallur inti tibdan bat taq ta' nifsek iktar malajr. Il-qalb tħabbat iktar, tej iktar, it-tifem u ma' jkollok xukol bizzejet ossiġnu għaddej fil-moħu kol اوكي okay. اتفهم انا كيمبورتانت هفنا اللي تشرب والنزه ما تنش يفموا اكثر ما تشرب ان اصحاتها السقاينه وقت الترينينج او اكثر هتستا تمر طيب في السبورت سيا اذا تريدوا نظام من كونسيدراتيوني تسمحها ما انت تسحق هافنا فوقه وسالي فهمتينا وانكا كلير الفيتامين والنوتريانت سيا اكثر ادن يلقوا كل بوست وقت جوا السوربي تساو واو wow. اتفهم wow. و... kull ħat għandu measurement differenti ta' kem jixrob, jiddependi mill persuna, mill tul mill kobol Esa, u kem ter, u koll, iċifre fissajf, persuna tkun ter, ħafna t ħafna iktar, minn persuna l-ma tanċ ter, jittifem? Mm Un -hmm. bas yes. kont l-sports u kolla, fritt t-ixrob. Ok, skont xie sports ta' amel. Esa, esa, isu bejbaħatu jħor għabel tibda isu nofsija, għabel t-ixrob isu sa' nofs Għan bat skont xi sports, t-tifan x water polo, mux ħati għaf Imma fejt kun tista' tista jissu kol 20 minuta, t-tiju 150 ml. Taxor. T-tis jisma ħafna l-għi, kull ħat jista jon os. Iva, ta' minn jajd l-ekjinu nkabli l-manifxin. Ifem, kler, għan jem dawk il-grup ta' nis, vera jkunu ftit li jkunu għamlu dieta ħajitom kolla. Daw ġi li ma ġifri għax enti din ridu jifmu n-nis, jajdu l-ak per eżempju, nisma daw kien numri jaqbadni, etni kol 800 calories fil-ġurnata, etni kol 1000 kaloris fil-ġurnata, or rajt on imma etħoll il moskolo kollu, u għint l-ġisem un bat jaqbda cravings bar, u għintu mux l replace għal-masl, un bat ċuħam u l-għalek, etifem, metabolizmu għans li jikun n

il-metabolizmu ħat għamillu ħafna ħsara u id-dom ħafna biex jitranġa. Għal-dik ir raġuni jien ma naħmilom xil feddajiet jiet, suffer, għeddeja, isma l weight, wait, for 15 days. Għal-dik raġuni li jinti ton osom, imman bat il-tella iktar, għax il-verita ħat ma jizom, man bat il il-ġisem jibda jara li għatti u kolftit, sewa, jibda jibda kiktar cravings biex Il-ġisem 70 kilos, ma tistax tinżel 60 kilos b'da, Nittifem għalli huj jkoll the target. Issa, jekk inti per tibda tinżel 69 u mbagħad 68.5, 68, hekk ħaj u dik il-bidla, imma jekk t-murlu minn 70 għal 60 f'daqqa, jistgħu ħajqabdu panik il-ġisem u ħaj jerġa' jtalla lek kollox lura. Nittifem ma ħajtalla hulek xi ħam inti mhux ħatellgħu muskollu. Issa l-muskolu jiekol il-kaloriji, mela inti jekk raqt il-muskolu mbagħad tittiekol inqas. اش عندك ان اس اه كم فهمت انا طيب فير امبورتانتي اللي نفهموها دي اش دي حاجه اللي فير او نبدا نتبق بقى ما لوز ويت وذ مي ان 10 دايز هافنا هافنا هازين فير هازين و ادو اتنتي في سي بو تاعكم وانت مين تمولو اتفكرني يكينا اتنا مل ديتا وين نوتريشنستي هي قالت لي اسمان تاع ديك بزون 1800 كالوريه يكينا Monday بديت 1800, izzan bat Tuesday it-trinijajt. Irritni kol-iktar, jew nżom l-istess kaloriji. Imma għattej li n perżem, meta kelt 1800, ma trenjajċ? Eżat, jek dawku ma zgul ħanon ozbijon, per eżempju, meta mbat jina n-trenja, għax n-trenja, n Issa, jek t session ta' 20-30 minutes eżempju, li tkun li ta' dak li trenja matul il-ġima, Ek le, ma jkollok xalfejn ti jkolli ktar. Pero jekk per eżempju inti l-nutrizjonisti jek għettila li għettamil 4 times in a week. Bej u 30 minuta. U inti mort seċin li għamil 3 sijat, emmek bil-forsi ti jkolli daċxie ktar. Pero jekk inti l-nutrizjonisti għaf zajta li inti għettamil training ta' erba darbit fil-ġima u mort wahdekstra, jgħu waħdin għas, ma ta' miġ daqseg differenza, imma jek zitt ta' sitta, per eżempju, tit zitt li kellu mbaħt, għax ma ta' Għax il-ġisem inti mbaħt, lawa net kun stress jajtu. ma jfissirx li jena xe etna sa' ġerat, et immur fil-ħodu, et immur fil-ħaxija. Ġeralment, kler, ma ta' tara tibda tejt imma daw jitrenja fil-ħodu, u bil-wejt, sa' xinna rak u koll. Muxie? U jib, bix xaħam iġifri, ma jkollomx li jimbodi. Għax iġibu il-ġisem u U jkunu blotis u ma jħallu jomx jonsu, għax ma jkunx għetiklu bizzajet. Allora jek il-ġisem għetjar li jinti m-tiġtijikol bizzajet. Għajżom l il-fett kollu, għax jibżal li ma jkollux għal functioning. Wow. Allora il-frażi d-mordi better fi training, ma toċ. Le, le, ma toċ. Jinti sports differenti, għamilt kickboxing, għamilt uh -huh. l-atletika li għaktar isu kardiovek, u għamilt crossfit. Eżan. Uh għamilt -huh. weights. We xinli aħna iktar ma nikbru bħala nisa, unna naħseb anka bħala ġi, għanna bżon iktar inkabru l-muskoli. Eżat. Xinli li Mela di kem sarkopinja la, mela di naħna kif naqbżu 35-40, nibdaw nitilfu l-muskolu, ija xaħġa normali. Issa nibdaw nitilfu isu 1% fil-sena ta' muskolu, issa tinsiex kler iktar ma tintlef muskolu. In assetti kol Allura għallura importanti li tamel għamil daqxie weight training, għax iktar tista ta' li Right. Right. Issa, jekk kenti namlu mot ma' milċeju għad bil għedawek il-muskol ħajn ħara iktar malajr. Sa' għallura xinta salteta kbira, ħat ispicċa verament biftit u ma' kollok saħħa. Imma jekk kenti ħat ibqat mura training dik il-proċess, għat tamlu iktar bil mod Ittifa, ċfri jek per eżempju snin, se possinti t-lif 5%, kont t-lif 3.5. Tifem? Ġi ta tajib l-indahlu per eżempju, miexietu għak weight training. Importantam, fil-ġima. U inti il crossfit, u tkun jħibok ħafna crossfit. ħafna, ħafna. mix ta' kollox. Pero fil-gymnastics minn ixtajbek li. U id u koll. Nibza sport fil veritaj jgħin. Jgħara, f'dan, dan il-programma mill ħafna ricerka u nitħol fuq ma' differenti, ma' id-dur fej id-dur dajem jipromovu l-et laffariet. Il-fitness, dak li t l-irqat, Eħe l-irqat importanti immens, jekk ma tistrix u tkun għajjina, l-għan t-istaj kollok inġeri, xum bat mur terfa xiwej su t-wedġa. tifem u għanka jinti ma t-ħossokx b'saħtek, u għanka witċek tibda taraħ li. Għastarqati influenza, dieta, dieta, rizultat Li influenza li jinti tkun blawti tiktar, ja, fax kun u tkun il-ġisem kun blawti, tal-nek nejdu l-om jina n-nis. Jekk jinti t-ħossok vera għajjina, jekk għat session, ħat-ġekar, għax-iktar ħat-ħossog blowted. Prosit. T-tefem? Ġilli t-ħossog, ġilli ġirja, per eżempju, uż-ek tigber Ma' għat-ġirja normali, ta' Normali. Jina nispera illi b'din n nofsijat għas-fortunatament fl-ħar, inti kont minjira ta' informazzjoni u di servit biex minet jismana jifem għalfejn għandu jmur għanċaħat illi studja u U mux jenfitxu li jizzi u għajaw, tiġdik ma niflaħiġ. Tik, tik. Tistenna perom bat il-gost li tkun ħat, la għennet kif għadna u ment li jajna kemmens li sports, jina menna jru ma neċ. Ġifiri, f'kollo xeni, ġifiri wasalt fej wasalt il-lum, bl sports, għax kiku zgur ma wasalt imkien. Għetifem, u dak laħatiħu, ġifiri għax tkun ħdim tali, għazzommu. Ġifiri, there's no easy way out. Ma xikultanti hu bieċa kejk. Mela ma nħux, krem, il hujina. Eżat, imma l-importanti li kollok il-disciplina u tkun taf E Imma vera grazzi, għax l-informazzjoni tajna jgħav valida ħafna, nittama li jem xaħat illi oġbu xaħġa mill-li għal-etromi i batunna, jek taħzbu illi xaħat ħaj benefika minn dan il-podcast, neħdu pieċi ħafna illi taqsmu, tafsu subscribe, kem fuq YouTube, fuq Spotify, ħalli naqsmu ktar il u ħafna nies iktar ikollu modda biex jiexu ħajjaħjar.